min din is-sena se jixtri karozza tal-elettriku se jgawdi minn inċentivi ferm ogħla minn dawk li diġà ngħataw is-sena li għaddiet. Dan tħabbar fil-budget ta' din is-sena u li daħlu fis-seħħ minn nhar it-tlieta permezz ta' avviż fil-Gazzetta tal-Gvern. Peter Paul Barbara minn Transport Malta spjega li dawk li se jixtru karozza tal-elettriku se jibbenefikaw bejn 5,000 u 8,000 euro. Min jiskrapja karozza antika li 10 snin antika, jieħu għotja ta' 8,000 euro jekk jixtri karozza elettrika. Jekk persuna trid tixtri karozza elettrika u ma tiskrapjax, se jieħu 5,000 euro. Lotjiet huma ferm ikbar jekk tkun kumpanija dik li trid tinvesti f'karozzi elettriċi u saħansitra tbiddel il-flotta tagħha. Fejn jitlu kumpaniji kummerċjali u din iktar ħaġa importanti, sas-sena l-oħra kumpanija seta tbenefika minn għotja totali ta' 15,000 euro grant maqsuma f'dawk il-grants kif semmejt qabel. Għal dis-sena kumpanija tista' tbiddel il-flotta tagħha u tieħu grant sa' 200,000 euro li jaqgħu taħt id-de minimis tal-State Aid Rule. Din hija importanti ħafna għaliex aħna nafu li kumpaniji kummerċjali li għandhom flotot li jasmu pereżempju jew li joffru servizzi oħrajn huma l-aktar li jużaw il-karozzi fit-triq, allura huma l-aktar li jnixsu. Allura importanti li dawn it-tip ta' kumpaniji li joffru ta' servizzi wkoll jkunu jistgħu jibbenefikaw u jikkontribwixxu għat-targets li għandna ambjentali kemm fejn jidħol bdil fil-klima kif ukoll fejn jidħol it-tniġġis tal-arja. U bħalma seħħ is-sena li għaddiet din is-sena l-Gvern qed joffri inċentivi għal dawk li jimpurtaw karozzi elettriċi u jridu jkabbru l-garaxx tagħhom u jkunu jistgħu iħarġu aħjar lil ħaddiema. Dan bħala parti minn katina ta' miżuri maħsuba biex jinbidel is-settur tat-trasport f'pajjiżna, settur li se jkun diskuss fil-programm Arena il-lejla.